110 qasam ta' djar imferxin fl-ibliet u l-ħura f'Malta se jkollhom lift installat bħala parti minn proġett ambizzjuż għar-reġenerazzjoni ta' dawn il-binjiet. Dan tħabbar mis-Segretarji Parlamentari Rodrigue Galdes u Aaron Farrugia waqt li kienu qed jinawguraw l-ewwel lift li ġie installat f'binja tal-Gvern f'Ħalqormi. Aktar minn 900 familja se jibbenefikaw minn dan il-proġett li qed isir b'investiment ta' 10 miljun euro u huwa kofinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Ħafna minn dawn ir-residenti huma anzjani, residenti b'diffikultà ta' mobilità u persuni b'diżabilità fost oħrajn. Is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes spjega li l-proċess mistenni jieħu żmien għaliex ħafna minn dawn il-binjiet illi nbnew sa 50 sena ilu ma kinux maħsuba li jkollhom lift jopera fil-komun, għalhekk il-proċess inkluda tibdil strutturali sostanzjali, ftuħ ta' bibien ġodda u xogħlijiet oħra qabel l-installazzjoni tal-lift. Fl-istess ħin il-proġett se jkontribwixxi għat-tnaqqis tal-emissjonijiet u bekk il-Gvern jilħaq il-mira tiegħu tal-effiċjenza tal-enerġija billi jirriġenera dawn iż-żoni u ftit il-barra minnhom biex jiżdied il-livell ta' għixien f'komunità aktar inklusiva. Il-proġett jara wkoll li ż-żoni ta' madwar dawn il-binjiet jiżbieħu bit-tħawwil ta' siġar ġodda bl-installazzjoni ta' sistema ġdida tad-dawl kif ukoll b'sistema ta' ħażna tal-ilma. L-ħsib tagħna huwa li anke matul din il-leġislatura nkunu wettaqna l-iktar ammont ta' lifts ġobinijiet ta' housing estates li qed saru minn gvernijiet. Mhux biss 110 blokka li qegħdin finanzjati anke mill-proġett tal-Unjoni Ewropea, imma għandna aktar ammonti ta' proġetti oħrajn li għaddejjin f'diversi blokki marbutin ma' aċċessibilità ta' lifts. Ma dan ukoll qegħdin nagħtu rinnovar kif rajtu anke f'din il-blokka partikolari lil-housing anke lill-blokka nnifisha. Ix-xogħlijiet fiż-żoni komuni jinkludu wkoll installazzjoni ta' dwal effiċjenti fl-enerġija, faċilitajiet tal-interkom kif ukoll aperturi effiċjenti fl-enerġija. Is-Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia qal li dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kif il-fondi Ewropej qed jintużaw tajjeb u fejn hemm l-aktar bżonn li dawn jiġu investiti. U għalhekk li dan il-Gvern irid jindirizza l-isfida ta' nuqqas ta' aċċessibilità lill-anzjani u persuni b'diżabilità. Bekk Farrugia temm jgħid li l-użu tal-fondi Ewropej qed jirrifletti l-għajta ta' Gvern Laburista ta' prosperità f'soċjetà ġusta. Il-fondi Ewropej mhux biss qed noħolqu l-ġid anke bi skemi biex inżidu u nagħtu l-ħiliet ġodda lill-poplu Maltu għawġ lill-workforce Maltija, imma wkoll biex noħolqu industrial parks u ħafna aktar. Mela qed noħolqu l-ġid, imma mbagħad dak il-ġid qed nifirxuh mas-soċjetà. Il-proġett se jitmexxa mill-Awtorità tad-Djar bil-110 liftijiet ġodda mistennija jitlestew sa 3 snin oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.